David Kaza għandu problema mal-Kummissjoni Ewropea. Maħax gost li fl-aħħar rapport dwar Malta kienet pożittiva u kitbela jgħidilha għaliex ma semmitx li nqatlet Daphne Caruana Galizia u li f'Malta m'hawnx rule of law. Din id-darba, il-Membru Parlamentari Ewropew Nazzjonalista ingħaqad ma' dik tal-Liberali Ewropej, Mejt Ruz, biex jipprova jħammeċ isem il-Gvern u konsegwenza ta' hekk isem pajjiżna. Iż-żewġ membri parlamentari Ewropej qalu li billi l-governanza ekonomika u l-politika huma marbuta b'mod inseparabbli, l-istat ta' dritt għandu impatt dirett fuq il-ħajja ekonomika ta' Malta. Hawn staqsew jekk il-Kummissjoni tqix li r-rapport jipprovdi biżżejjed informazzjoni, hekk kif fi kliemhom ir-rapport ma jsemmix b'mod espliċitu u fid-dettall il-problemi tas-saltna ta' dritt f'pajjiżna, l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u l-protezzjoni tal-whistleblowers f'każijiet ta' korruzzjoni. Sostnew li l-Kummissjoni Ewropea qatt trid twieġeb għal din il-mistoqsija. Fir-rapport li protesta dwaru David Kaza, il-Kummissjoni Ewropea faħret l-andament ta' pajjiżna u sostniet li tkabbir ekonomiku kien wieħed tajjeb ħafna. Il-Kummissjoni sostniet li pajjiżna mhix il qudiem pass tajjeb. Il-Kummissjoni Ewropea faħret mod speċjali il-progress li sar fejn jidħol il-qasam tal-impjiegi. Iddikjarat li l-faqar u l-esklużjoni soċjali naqas livelli li l-aħħar li dieru kienu fl-2008. Fl-analiżi tagħha, il-Kummissjoni Ewropea tgħid li l-finanzi pubbliċi jinsabu f'pożizzjoni tajba, tant li l-pis tad-dejn nazzjonali mistenni jonqos taħt il-50% sas-sena d-dieħla. Dan jikkuntrasta mal-Country Report li kien sar fil-bidu tal-2013, fejn il-Kummissjoni kienet sostniet li waħda mill-ikbar sfidi għal pajjiżna hi li npoġġu l-finanzi pubbliċi fi triq tajba, tant li kien tbassir pis ta' dejn pubbliku ta' 75%. Il-Kummissjoni qalet li l-Gvern laħaq il-miri fiskali 3 snin qabel dak li kien pjanat. U fil-waqt li Kaza ried li l-Kummissjoni Ewropea tgħid li f'Malta s-saltna ta' dritti medda, l-Aġenzija Internazzjonali Fitch qalet li fl-aħħar ġimgħat f'pajjiżna l-indikaturi tal-governanza huma lin u huma xhieda ta' kemm tirrenja s-saltna ta' dritt.